Pajjiżna qed jaffaċċja sfidi li huma riżultat tal-ħsara li saret fuq pajjiżna qabel l-elezzjoni ġenerali, speċjalment fil-kamp fiskali u finanzjarju fil-fora internazzjonali. Fi stqarrija, il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna stqarr li d-delegati Laburisti għandhom iżommu dan f'moħħhom meta jivvutaw għal deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament, kariga li għalija huwa kandidat. Il-Prim Ministru jkollu jdur ċertu bliet ewlenin, ċertu ċentri finanzjari, sew mal-deputat tiegħu, kif ukoll anke tim u esperti biex nitkellmu ma' chairmans ta' banek ewlenin, awtoritajiet, regolatorji u xogħol ieħor biex Malta tarġa' tnaddef isimha minn dak li pruvaw iħammġuh qabel l-elezzjoni u wkoll tarġa' tieħu dik ir-reputazzjoni tant importanti illi ġib l-investiment għal u tikkrea l-impjieg għal kulħadd. Sostna li jinsab kburi li flimkien mal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-eks deputat Prim Ministru Louis Grech iffurmaw tim li wassal għal suċċessi fil-pajjiż. Meta tkellem dwar il-kandidatura tiegħu, il-Professur Scicluna qal li għalih l-involviment fil-Partit Laburista mhix xi ħaġa ta' dawn l-aħħar snin biss. Ġaluni mur nfittex ftit fil-kxaxen biex insib ftit ritratti antiki ta' meta kelli laqat mal-mexxejja Carmenu Sudbonici u Alfred Sanz, speċjalment meta konna fit-Tarzna qed nagħmlu dak ix-xogħol fuq il-partiċipazzjoni tal-ħaddiema fit-Tarzna, kien hemm ukoll il-presidenti passati tal-partit. Il-Ministru Scicluna żied jgħid li qed joffri l-kompetenza, l-esperjenza u l-lealtà biex mal-membri kollha fil-kabinett ikomplu jiksbu s-suċċessi.